minħabba attakki personali għatand il-pulizija wara l-bib. Stqardan ma' One News Dr. Franco De Bono. Kompla li dak li qed jiġi rrapportat f'ġurnali lokali mhuwiex ġurnaliżmu responsabbli għaliex ħadd mhu qed jitlob il-verżjoni ta' Dr. De Bono. Permezz tal-gazzetta The Sunday Times, l-ex-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li waqt l-aħħar leġislatura irċieva eluf ta' messaġġi mingħand Dr. De Bono. Dr. De Bono ċaħat li għatbat ammont kbir ta' messaġġi, jew li bat ħafna messaġġi għal ħames snin sħaħ mill-ewwel jum ta' leġislatura. Dejjem għamil dikjarazzjonijiet ta' rekonċiljazzjoni fl-aħħar ġranet u din l-istorja ġiet minn fuqha mit-Times. Jekk wieħed jara storja wara oħra li nissemma jien tlaqqas jindenja ruħhom id-diċenza bażika illi jitolbu l-verżjoni tiegħi tal-fatti. Fakkar li ma fija xejn ħażin li deputat parlamentari jikkomunika mal-mexxej ta' partit. Ovvjament jien kont deputat u kien Prim Ministru tnejn min-nies fil-politika, ovvjament kien ikun hemm u ried ikun hemm anzi komunikazzjoni, ħafna mill-messaġġis kien hemm anke messaġġis diversi messaġġis pożittivi ġur meta qed jgħid eluf ma wieħed ma jimmaġinax naħseb kulħadd anke kien hemm deputati oħra li kienu jibagħtulu messaġġi u emails. Dr. De Bono qal li l-kontenut tal-messaġġi li bagħat lil Dr. Gonzi kollu ħareġ fil-pubbliku. Ħafna minnu l-maġġor parti tiegħu kienu affarijiet li kont qed ngħidhomlu fil-privat li wara sussegwentement kelli ngħidhom fil-pubbliku. Kompla jgħid li kien hemm saħansitra każijiet fejn persuni avviċinaw lil Dr. De Bono u qalulu li hu kien bagħtilhom messaġġi meta fil-verità ma kien bagħat xejn. Jiena kont il-mentajt ukoll qed isir point in time ma xaħat f'Kastilja illi l-mobile kif kien qiegħed iġib ruħu ma kienx qed joġobni jgħid li anke kien talabni nibatlu email bi kien hemm persuni kien qalli li batlu message. Meta jien ma konċ battulu dak il-messaġġi fidda xtaqt nippuntwalizza. Dr. De Bono qal li mhux minnu li saħansitra kien jibgħat messaġġi lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Oliver. Sitt ġimgħat wara t-telfa ta' 37,000 vot fl-elezzjoni ġenerali, Lorenz Gonzi ammetta li jekk iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu hekk kif jinħatar il-mexxej il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista se jkun eliminat kull ostaklu u l-membri tal-partit tiegħu ikollhom kull dritt jikkritikaw id-deċiżjonijiet li huwa ħa fil-passat.